Il-kwadru titolari tal-Knisja ta' Santa Marija f'Haddingli tpitter f'Ruma fl-1910 minn Virginio Monti li dak iż-żmien kien pittur magħruf tant li kien il-pittur privat tal-Papa Leon 13. Minn barra dan il-kwadru titolari tal-Knisja ta' Haddingli li juri tluħ fis-sema tal-Madonna, f'Malta nsibu xogħlijiet oħra tiegħu fil-Bażilika ta' Santa Elena, fix-Xara u f'Kerċa Mawdex. Fl-1908 kien ġie inawgurat bini mill-ġdid tal-Knisja ta' Haddingli u kienu ħasbu fil-post biex eventwalment jitqiegħed il-kwadru titolari. Fil-11 ta' Wissu tal-1910 dan il-kwadru tqiegħed f'postu u juri tluħ tal-Madonna fis-sema imdawra bl-anġli u taħt tal-Apostli qed iħarsu lejn il-qabar vojt. Il-kwadru titolari kellu bżonn intervent ta' restawr li ħadd 3 xhur. Ir-restawratriċi Valentina Lupo spjegat x'tip ta' interventi kien hemm bżonn. Kien hemm problema fejn it-tila kienet qiegħda tiddeforma, kien hemm ħafna qishom bdiet titbewwaq ħafna t-tila, dan minħabba l-fatt li t-tila hija magħmula minn materjal tal-qoton kompletament, kien materjal komuni ħafna fil-bidu tas-seklu 20, però l-qoton naraw ukoll li komparat ma' materjali oħrajn huwa sensittiv ħafna għall-umdità u għat-temperatura. Biż-żmien ukoll dil-pittura peress li saret Ruma x'aktarx intbatet Malta kienet probabbilment irroljata, ġiet streċċjata, rajna li ma ġiet streċċjata fuq tilar li huwa adegwat. L-ewwel ħaġa li kellna nagħmlu hija illi nagħmlu dan it-treatment ta' deformations fejn inneħħu dawn il-ħafna deformazzjonijiet. Fejn imbagħad ukoll tbiddel it-tilar u l-istruttura ta' wara. Spjegat li dan it-tilar sar apposta f'linja magħmul b'mod li jista' jespandi. Valentina Lupo qalet li l-proċess ieħor kien dak tat-tindif minħabba l-fatt li l-kuluri tal-kwadru titolari ma kinux baqgħu vibranti. Ħafna dal-kuluri ġew qishom iskuraw minħabba l-fatt li qabel kien jinxtalu ħafna xemat. Ix-xema wkoll apparti n-nugrufun ikkawżat anke xi ftit ħruq fil-kulur minħabba l-fatt li qabel kienu tużaw xemmat vera. Kien hemm ukoll xi brix fejn fil-passat ukoll ġie rtukkjat. Naddafnieh ħriġna l-kromija oriġinali tal-kuluri ta' dal-artist importanti Virginio Monti, sibna wkoll il-firma tiegħu fuq wara tat-tilar. Bekk il-kwadru titolari tal-Knisja ta' Santa Marija f'Haddingli tlesta u ġie inawgurat ftit jiem qabel il-festa li d-Dinglin jiċċelebraw il-ħadd li ġej. Il-fondi għal dan il-proġett ta' restawr ġew mill-parroċċani, il-Kunsill Malti għall-Arti u l-Bank APS.